fl-ewwel mittjum tiegħu il-gvern ħabbar proġett li bih se tiġi ġġenerata l-enerġija mill-iskart. Fl-isfond ta' sbuħija tal-imdina, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera saħaq li fid-dawl il-miżbla tal-Għalliss kull ma tmur it-timtela, tant li fadlilha biss sentejn oħra, ħa azzjoni importanti. Spiega li ħatar kummissjoni magħmula fost l-oħrajn minn ambientalisti bħal Professur Edward Mallia u qal li sal-aħħar ta' din is-sena trid tħejji rapport ta' kif se jitwetta il-proġett. Il-proġett tal-enerġija mill-iskart mistenni jiswa mhux aktar minn 150 miljun euro u dan jinkludi l-bini ta' inċeneratur bl-aħħar teknoloġija. Dan ifisser li l-inċeneratur ikun konformi mal-kriterji tal-emissjonijiet kif stabiliti mill-Unjoni Ewropea. Preżentament pajjiżna jiġġenera 270,000 tunnellata ta' skart fis-sena. Il-Ministru Herrera spiega li 40% ta' dan l-iskart mistenni jintuża biex tiġi ġġenerata l-enerġija. Qal li dan il-proġett mistenni jkun lest sal 2023 u dan ifisser li l-miżbla tal-Għalliss se servi ftit aktar permezz tar-rimi tal-iskart b'mod aktar bil-aqal u se tintuża miżbla oħra maġemm tal-Għalliss. Fil-fatt il-Wayserf se tkun qed tħaffer ħofra iżjed fonda maġemm il-miżbla tal-Għalliss ħalissa kemm jitlesta l-proġett innovattiv ikun hemm lent fil-oħra. Il-Ministru żied jgħid li dan il-proġett kien l-aħjar wieħed fost tażliet oħra li kellu l-gvern fosthom li jesporta l-iskart li jiġi jiswa spiża enormi. José Herrera spiega li dan il-proġett huwa taħtieġ għall-pajjiż jekk ma jridx li pajjiżna jkollu bżonn medda ta' art daqs żewġ grounds tal-futbol fis-sena. U aċċenna l-bżonn li l-pajjiż jirriċikla iżjed fejn preżentament 12% biss tal-iskart qed jiġi riċiklat. F'dan il-kuntest semma wkoll skem li se jkun qed iħabbar fi żmien li ġej biex titnaqqas il-ġenerazzjoni tal-iskart. Fost dawn semma l-iskema li tirċievi rifużjoni ta' flus għal fliex kemm vojta. Intant il-Ministru Herrera ddikjara li l-Oppożizzjoni għażlet li ma tagħtix il-kontribut tagħha f'dan il-kumitat għal dan il-proġett tant importanti fil-qasam ambjentali. Fil-waqt li tenna l-bieba l-Oppożizzjoni jibqa' miftuħ, spjega li x-Shadow Minister Carola Colina għalli l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhux lesta li tipparteċipa. Id-dispjaċini ftit li l-Oppożizzjoni mhux qed tipparteċipa. Għaliex għalija l-Oppożizzjoni hija waħda mill-aktar players importanti fil-pajjiż u allura għandha tipparteċipa. L-Oppożizzjoni qalt li li ma tipparteċipax f'kwistjonijiet esekuttivi. Din il-Kummissjoni u din il-Kumitat mhuwiex bi poteri monni bi poteri esekuttivi huwa Kumitat konsultativ.